Hoje na Câmara Esportiva, programa Ihor, tam ikżon kena l-waqfa tal-break internazjonali fej kienu di l-abu nazjonali ta' kull pajis u bekk kena naqa break żgħir biex noqogħdu naqa relax naraw l-affarijiet u naħkmu l-affarijiet tagħna barra l-futbol. Illum l-ewwel logħba tal-weekend, logħba importanti għal-Liverpool derby kontra l-Everton. Dejjem expected, the unexpected u għek ġara l-lum. U billi nibda ngħid u għek issaqsuni kont kuntent bil-prestazzjoni l-lum il-Liverpool għalkemm kienu l-aqwa tim fuq il-pitch xorta waħda ma rajniex logħba eċitanti bħal ma rajna forsi rajna sortu. Hekk xi tgħidu li mhi l-aqwa logħba li se tlagħbu Liverpool nibqa' ngħidilkom dik il-logħba li tlifna. Deċiżjonijiet orrenduzi li kien hemm kontra Tottenham Hotspur. Illum l-Everton qatlu l-logħba, defendew u jekk wieħed jibqa' jaħseb li għax ikollok plejer inqas tista' terbaħ il-logħba faċli illum bid-disċiplina tagħhom l-Everton u rewna li xorta kienu kapaċi jżommu il-Liverpool għal ħin twil. Ovvjament jattakkaw kemm jibqa' jattakka t-tim u mbagħad dak it-tim bi plejer inqas ovvjament jħoss l-ajja. Mhux dejjem hekk kien il-każ, ġara għandna l-istess każ aħna kontra Tottenham għalkemm forsi ma ddefendejniex inhu kien kollu xorta waħda għajjejna fl-aħħar u qrajna dak il-gowl stupidu fejn kien hemm l-awtogol ta' Joel Matip. Baxx arti plejers mhux dejjem titlef ukoll u kif rajna wkoll ta' l-istaġun l-iskwadra tal-Liverpool konna kapaċi nerbħu lit-tim ta' Newcastle. Ġara llum kif kienet il-logħba, il-logħba għall-ewwel ħaf il-Liverpool forsi kienu mhux forsi, anzi kienu traskurati fil-futbol li bdew jilgħu bdejna noħolqu chances u bdejna nitilfu chances. Hekk tgħidu li kif kienu l-Liverpool fl-ewwel ħaf ngħidilkom kien ħaf diżappuntanti. It-tieni ħaf il-Liverpool ħadu over mal-ewwel bla problemi ta' xejn. Il-bin kollu kienu in possession, ovvjament l-Everton bdew it-tieni ħaf mingħajr Ashley Young li kienet jilgħab logħba tajba fuq in-naħa tal right back tal-Everton, ta' problemi kbar Luis Diaz, fil-fatt Luis Diaz għalija ma rajniex prestazzjoni mill-laqwa tiegħu, u mbagħad ovvjament l-ewwel kemm il-fawl fuq Luis Diaz stess, u mbagħad it-tieni fawl fuq Luis Diaz ovvjament dan wasalet kaċċija ta' Ashley Young allura il-Liverpool nistgħu ngħidu kellhom vantaġġ kbir fuq l-Everton għall-bqija tal-logħba. Għalkemm l-Everton kienu hemm sa l-aħħar minuta, forse jena għidmu sa l-aħħar minuta, xum bat fl-aħħar ftit minuti, jek kien hemm minuta u tnejn, skuja Mohamed Salah. Li by the way, l-lum kien man of the match, skuja żewġ blalen, Mohamed Salah. Doppjetta ta' Mohamed Salah plejer li jibqa' jissorprendik wara dawn l-istaġuni dejjem jibqa' jkollu livell għoli bħala plejer li fl-aħħar daw 10 logħbiet jew 11 logħba kellu goal average ta' 11 gowl. Jiġifieri jiġifieri mhux gowl kien assist, jiġifieri Mohamed Salah huwa plejer importanti ħafna għall-Liverpool. Huwa plejer li ħajbqa' jagħti semu sakemm jibqa' jilbes il-flok aħmar tal-Liverpool. Illum jiena fil-background ukoll tfajtilkom il-Mohamed Salah u Darwin Nunes żewġ plejers li qed ikollhom l-imka kbir bejniethom. Darwin Nunes qed naraw ħafna aħjar mis-sena l-oħra. Illum il-bist forsi ger retro tal-Liverpool, il-bist dal-ger għax din l-logħba hija importanti għall-iskwadra tal-Liverpool għal żmien, forsi għalkemm aħna supporters tal-Liverpool minn rivali tagħna. Main rivals tagħna huma mhumiex l-Everton imma huma l-Manchester United kif qal ukoll Trent Alexander-Arnold aktar kien jiġġimgħa li qies bħala il-main rivals tiegħu huma l-Manchester United. Performance li stajna għabu għaj għalli kiku labna ma timpan Manchester United tijaf konna nsofru ġifiri l-lum għal-kemmi Manchester United għedin warajna fil klassifika xorta tilabu futbol sabiħ u xorta wieħed li mirtiqa ta' t-tend minnom ġifiri l-Liverpool għalija personali l-lum
ridu jilabu fem aħjar kieku labu ma' opponenti oħrajn, l-Everton forsi mhumiex ta' teddida da' stimijiet oħra, għalkemm meta jkun hemm derbi meċċ xorta wieħed ma jistax jeskludihom milli jagħtu l-logħba tagħhom. Liverpool minna drudi ta' nqulhom li they need to up their game f'ċertu logħbiet importanti tal-istaġun. Ġara fl-ewwel ħaf kena posta counter attacks li tella u Liverpool ma konniex kapaċi laqqas biss nikkonkludu għam ġifiri wieħed jista' jgħid li l-ewwel ħaf għalkemm kien il-Liverpool kien ħafna aħjar mill-Everton xorta waħda ma kienux il-livell li kienu forsi fil-lobbiet preċedenti. Ġifieri Liverpool mbagħad it-tieni ħaf bdew ħafna aħjar, bdew joħolqu ħafna azzjonijiet fil-kaxxa żgħira għalkemm forsi ma bdewx jikkonkludu mbagħad kienu Liverpool skujjaw għalkemm skujjaw b'lajnuna ta' Michael Keane fejn ħareġ ideh beda jgħid dawn mhux penalti, dawn mhux penalti, kif jista' jkun penalti? Ovvjament Michael Keane xi tidejk. Issa kull mara tiegħi meta jinnaqaf xi żarbun tat-takuna tagħha, tu li wejja kif fi żarbun tiegħi waqgħet hekk iż-żraben kollha mara. L-istess ġalek int Michael Keane, hemm ħriġt idejk u tajtna l-vantaġġ u bhemm mbagħad kellna aħna aktar chances għalkemm wara li nbidlu Costa Simikas u Luis Diaz fuq il-left, il-Liverpool il-lob tagħhom inbidel forsi kien hemm ma kienemx dik il-link-up u l-kemistri tajba bejn it-tim tal-Liverpool minnaħa tal-left. Però wara l skwija l-penalti Mohamed Salah mbagħad l-Everton bdew jieħdu aktar chances u hemm bdejna naraw mbagħad il-Liverpool ukoll jilagħbu b'aktar futbol miftuħ, bdew jilagħbu aktar futbol attrajenti. Rajna Darwin Nunes daħal fejn għamel bidla kbira fil-linkup ma' Salah. Mu għadux dak il-Darwin Nunes li konna naraw l-istaġun la dawl iktar l-impressjonani meta kien qiegħed f'pożizzjoni li għalija personali se ta' skurja u mbagħad tal-ballun Salah u Salah bla problemi ta' xejn ma fallix il-ballun anzi skurjah u żied id-distak ta' tnejn xejn. Żied tlajna għal ċertu stizzijat biex inkunu fl-ewwel fil-klassifika diffiċli biex tibqa l-istess hemm is-City ktar iktar tħajjilha bullhom li by the way dan huwa għaw programmi li kordjati ġifiri. Ovvjament, ħana raw lill-City u timiet uħra li għedin diġa fil-naħa ta' fuq ta' klassifaj għadu ċazis biex ikomplu iġeddu il-pozizjoni tagħhom fil-klassifika. Nistgħu ngħidu li fil-klassifika dis-sena hemm ġlieda u naħseb li ħana raw aktar timiet ukoll forsi qegħdin warajna ħajtilgħu aktar tard fl-istaġun. Jiena nixtieq ngħidilkom naqa' malajr ir-ratings kif kien labu Liverpool Alisson 7.2, Trent Alexander Arnold 7.2, Ibrahim Konate ma kienx fl-aqwa tiegħu kellu karta safra 6.8, Virgil van Dijk 7.7 jew 7.8 viċin lejt għax kien lab logħba tajba fuq wara u kien għalija wieħed mill-iktar plejer tajbin fuq wara, Simikas 6.5, Dominic Szoboszlai rajni ħin kollu jċalla fit-tim 7.6, McAllister hekk forsi fl-ewwel ħaf ma kienx daqshekk inform nista' ngħid li fit-tieni ħaf qed naraw ċertu logħment jew dirt work qed jagħmlu rating 7.5, Ryan Gravenberg 7.3 u mbagħad inbidel aktar tard mill-logħba fejn bidel minn Harvey Elliott u ntiħli Harvey Elliott la logħba dinamika enerġetika u ntih rating 7.2. Mohamed Salah man of the match għalija 8.5 żewġ goals, la logħba importanti ħafna mutul ma waqaf qatt Mohamed Salah logħba wara logħba jibqa' jsorprendina. Diogo Jota 7.4, forsi kien hemm dawk il-momenti fejn seta' konkluda aħjar għalkemm fuq quddiem kien ħafna aħjar. Luis Diaz 7.5 kien hemm momenti wkoll li seta' għamel aħjar għalkemm Luis Diaz lab logħba tajba għadu jrid jaħdem fuq is-saħħa tiegħu għax il-Premier League huwa futbol b'saħħtu forsi naraw dawk il-momenti fejn ma jkunx daqshekk b'saħħtu Luis Diaz. Un bat inkomplu nitkellem fuq il-players li daħlu ġol matib, flok Konate għalli rating ta' 7 namellu, bat għajba 6.9. Joe Gomez, player li ek jizom fit huwa player important għafna Liverpool, u Darwin Nunes intiħi rating ta' 7.2. Ħadd pjaċir nara l-ħarfi li jitilab, beda jib kellu ċans tajjeb
Pipoport, suportando também umas coisas que eu consegui algo do Força, que não é chuta que está agora de quando andar a pouco, sabe? Mia, na Hani, a Fau, Hali, vai com pausa da reclame. A sera, un bati kompli l-editura Antonio Lobela bil-verżjoni tiegħu u bl-analiżi tiegħu li kellhom l-Inter ma' Torino. Ovvjament dan Antonello ħa tarawh hemm live. Jien ħa neqqafgħu l-supporters ngħidilkom tal-Liverpool ngħidilkom you never walk alone u dejjem u dejjem Salah u l-akbar. Wasal elu żmien ommok missilek jew xi ħadd minn tal-familja għandek xi okkażjoni jew xi attività marħbib u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib il-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Katalan, ir-ristorant għalik. Ħajjek tifranka ftit flus fil-waqt li tkompli tixtri bil-kumdita? Min Breaker fetaħ skema li meta inti tixtri online mis-sit uffiċjali tagħhom jew minn ħanut li għandhom ġewwa bil-kirkara, int tkun tista' tiggwadanja punti li eventwalment tkun tista' tsarraf fi skonti eċċezzjonali. Mela isma' minna u tibqax taħsibha, ipprofitta minn din l-iskema l-ġdida li qed joffru Game Breaker, żgur li mhux se toħroġ iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa l-logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Buonasera, buonasera, buonasera. Torino Shane Inter Tlieta. Loba illi serna nanalizzaw issa biss qabel ma nibda, permettuli nuri pubblikament fismi fisem il-Kopajt u nimmaġina wkoll fisem it-tim kollu tal-Kamra Sportiva. Is-soba u l-kondoljanzi għal mewt ta' Sir Bobby Charlton, id-dirigent ta' Manchester United illi ħallina iżjed kmieni illum. Bobby Charlton illi wkoll kien player sewwa Manchester United kif ukoll mat-tim nazzjonali Ingliż fejn rebaħ sew dik it-tazza tal-Champions li qed taraw f'idejh u kif ukoll it-tazza tad-dinja mal-Ingliżi. Kif ukoll aneddotu żgħir dwar Bobby Charlton kien illi dan kien lagħab logħba wkoll mat-tim ta' Floriana għaw Malta logħba ta' Biberija kontra Wigan Athletic. Kondoljanzi lis-supporters kollha ta' Manchester United naf li bħalissa għaddejja l-logħba tagħhom kontra Sheffield United, imma ħassejt li kelli niftaħ b'dan il-passat żgħir. Niġu biex nitkellmu issa fuq il-logħba tal-lum l-Inter illi ridna assolutament nirbħu u hekk ġara. Fil-fatt anki jekk fl-ewwel taqsima ifhimni kont qed inħok naqra rasi il għaliex bdejt ngħid
ma jistax ikun illi mux toħta sa ċertu puntax, u Torino bdew jgħalqu, bdew jgħalqu l-logħba tagħhom, ġustament il-Granata bdew jippruvaw ukoll ma jħallux l-Inter appuntu tippenetra u tiskurja jiġifieri il-formazzjoni inizjali di darba rat il-Simone Inzaghi jibda lil Darmian flok Dumfries u fid-diviża rajna lil De Vrij jilab bħala midfielder għad bħala difensur centrali Francesco Cerbi u post bastoni fil-ċentru ġellu u ifimni bdejna naqra bidu jibes illum sakemm imbagħad fit-tieni taqsima kellna dawk il-bidliet fost l-oħrajn nenfasizza l-bidla Frattesi Barella illi dawret il-logħba għal kollox bdew ġejjin il-gowls tlieta b'kollox. L-ewwel gowl għal darba oħra il-tikus Marcus Thuram illi approfitta minn assist ieħor eċċellenti ta' Dumfries biex spara ġewwa l-qalana. Nisna dak kien il-gowl li merajtin għan-nifs. Il-gowl ta' tnejn b'xejn u mbagħad minn set piece Lautaro Martinez kien corner, daqqa ta' rasta ċerbi, daqqa ta' rasta ta' lawti, u għal ġewwa fil-waqt li ħna kanċella noqlu skurja t-tielet gowl wara dak illi Italjani jgħidu un rigore grande kome la casa li ma settix ma natax għat-tanni ta' Henrik Mkhitaryan illi eventualment sewa fil-gowl ta' tlieta b'xejn. Kienu tliet punti importanti anke fid-daw tal-fatt li għada hemm il-logħba li jiena nqisu wkoll bħala l-amikevole dik bejn Milan u Juventus. Għal daqstant xi ħadd minnhom se jitlef il-punti, ovvjament jalla jiġu droħa jitilfu l-punti tnejn li huma biex hekk l-Inter għandu momentanjament titla fl-ewwel pożizzjoni issa. U nistennew ħa naraw għada x'ħajdri fil-friendly illi hemm bejn Milan u Juventus. Qed naraw kol kumment ta' Glenn Caruana fl-ewwel ħaf konna daħna mod il-bidli tagħmlu d-differenza kollha llum. U Glenn, enfasizzajt il-bidla bejn Frattesi u Barella fil-fatt jiena u hawnhekk ser ngħidha raġunija. Barella jien qed inħoss li bħalissa nervus ħafna, mhuwiex moħħu hemm, anke minħabba dal-għajdut ta' kalċu skommess korona, ismijiet tilejn isom it-tirritombla, fil-fatt ukoll Barella l-bira għamel dikjarazzjoni fil-firma tiegħi ġusta, illi se jfittixhom legalment il-min qiegħed ippatpat fil-vojt, jiena fil-ferma f'qira umli tiegħi Barella bħalissa mhuwiex moħħu hemm. Simone Inzaghi għandu jibda l-Frattesi minn floku għall-inqas sakemm jitkellmu l-affarijiet. Jiġifieri, Nick kellu logħba f'qira llum, sfortunatament kien ġej ukoll minn żewġ logħbiet mal-Italja fejn mill-ismajt ma tantx kellu xi nitlobet. Wow, il-bniedem qiegħed ofform Frattesi għalhekk inxtara mela nilab il-Frattesi. Jiġifieri, Lej, uħar l-lum xtaqt nitkellem dwaru kien Jan Sommer, illi ġab żewġ interventi tajbin fl-ewwel taqsima, kważi għaxxaq ilna wkoll, biss illum u anki grazzi għall-statistika li għaddili il-ħabib tiegħi Wayne Kutkiri qabel ma tħall l-oner, minn hawnhekk insellem il-Wayne ukoll, naf li jkun qiegħed isegwu l-video tagħna. Sommer huwa t-tielet gowler fl-era ta' 3 punti mitu bdiet 3 punti rebħa fl-95 illi fl-ewwel 9 logħbiet fis-Serie A huwa għamel 6 clean sheets.
u koll konferma ta' solidità illi l-Inter jider li għanna fuq wara meta nkunu moħna jem, meta nkunu moħna jem, importanti solidità offerta u koll minn difensuri tal-Inter, nisem difensuri tal-Inter, l-er l-lum kellu vot tajjeb fil-ferma tijaj kien appuntu Benjamin Pavard li reġa kellu loba tajba u għakif l-ewel taqsima rnexxu l-jom ftit interventi tajbin ukoll. Mill-bqija ifimni, l-importanti huwa kien li nirbħu llum, rbaħna wieħed b'xejn, rbaħna tlieta b'xejn, l-importanti tliet punti, tliet punti rebda tliet punti ġew, issa ħarsitna tmur għal l-logħba ta' nhar it-tlieta li ġejjin meta l-Inter ser nilagħbu kontra it-tim ta' Red Bull Salzburg il-logħba it-tielet logħba tal-UEFA Champions League. Red Bull Salzburg illi diġà labnilhom logħba ta' ħbiberija u tawla ħaltajn. Ġo Salzburg imma ħa nilagħbu f'Milan u importanti li nġibu tliet punti ħalli nkomplu ners qrib il-kwalifikazzjoni għal l-aħħar 16 tal-UEFA Champions League. Jiena minnaħa tiegħi mhux li għandi iżjed xi nżid għajr illi nirringrazzja l-ewwel l-isponsors tagħna illi huma il-Katalan, Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Nħedġukom ukoll biex tkomplu tużaw il-prodotti u s-servizzi ta' dawn l-istabilimenti li kien direttament tkunu qegħdin tgħinu lilna ikomplu ukoll nikbru. Infakkarkom ukoll illi dan il-programm nagħu ftit ieħor ser ikun ukoll fuq il-YouTube channel tagħna daqstant tinsewx titlu, tafsu dik is-subscribe ħalli minn hemmhekk ukoll inkomplu intom tkunu tliftu xi programm li minn dawn li joħroġ live tkunu tistgħu taraw hemmhekk mill-ewwel. L-appuntament tagħna magħkom bħala xandir issa ser ikun għal għada fis-seba' fejn ser ikun għal-ewlet id-debut ta' Oliver Scicluna bħala YouTuber ta' Manchester United għall-logħba bejn Sheffield United u Manchester United. Kif ukoll ikun għal-Kerċ Kembri għall-logħba Chelsea Arsenal. Having said that, l-aġġornamenti l-lejla ser jibqgħu għaddejjin. Dan il-għaliex kif nagħmlu minn ftit ieħor se ntellu l-aġġornamenti tal-POV Amateur League sezzjoni B li spiċċaw diġà qatt hemm ir-rugby l-lejla u fuq kollox qatt hemm it-telieqa sprint tal-Formula 1 fejn Lando Norris u Oscar Piastri se jibdew ir-raba' u l-ħames lili fejn tidħol Formula 1 tarawni u mbagħad għada bil-lejl wara t-tellieqa bl-analizi tiegħi appuntu fuq il-Grand Prix tal-Istati Uniti ta' l-Amerika. Mela, għalissa jiena ser naqaf hawnhekk, mhux il-lejl it-tajjeb għal minn qed jara x-xandira, imma nfakkarkom għad fadal ħafna ġurnamenti xi tilgħu il-lejla għal daqstant, komplu segwu il-kamra sportiva u niltaqgħu fil-xandiriet li ġejjin. Grazzi u ħdu ħsieb.